Min irid isir perit, min irid isir għallim u min irid isir gwida turisti. U kollha tajbin fl-arti. Tant li xogħolhom intażel biex ikun stampat fuq il-kartolini uffiċjali tal-Prim Ministru u s-Sinjura Muscat fi żmien il-miliet. Fil-Kavallir ta' San Ġagbu ltaqgħu studenti mill-iskejjel sekondarji San Luigi u Santa Teresa. Skejjel li attendew il-Prim Ministru u s-Sinjura Muscat ma setgħux jonqsu għalhekk kummenti nostalġiċi. Fosthom tal-Prim Ministru meta ftakar kemm kienet tkun diffiċli tikkonvinċi lil ġenituri jippermettu sija żejda fil-ħruġ mal-ħbieb. Saru aktar minn 40 sottomissjoni miż-żewġ skejjel, minn dawn intażlu 12 minn kull skola, minn ġudikanti esterni. Imbagħad intażlu 6 li se jkunu fuq il-kartolini. Il-ġudikanti stqarrew li kienet biċċa xogħol diffiċli ferm u għalkemm il-finalisti kollha kienu tajbin, uħud kienu aktar adattati għal kartolina uffiċjali, speċjalment minħabba l-messaġġ li waslu. Jiena rrid nuri it-tema tal-paċi, iżda wkoll indaħħal it-tema tal-miliet u ferħ. Palissa id-dinja għaddejja minn statna ikraħ. U rrid nuri li rrid nuri kreatività tiegħi noħroġha bħala paċi. U rrid nuriha madwar dak li kulħadd jista' jara biex inkun nista' nuri l-paċi li kulħadd jixraqlu jkollu. Il-kuluri hekk kollha sbiex, kultant tibda tħallat u timmix jew tesperimenta u iktar kemm tesperimenta aktar jogħġbu biex tesprima l-miliet. Naħseb għamil xi ġimagħtejn fuqha, imma l-kuluri kif qed li inti għamilthom fuq stil modern u rrid nuri s-sempliċità fl-arti u hekk. Meta nara Sagra Familja nara li fiha minn mudell tradizzjonali li fil-ġurnata tal-lum jista' jwassal messaġġ ta' daw serenità u li nimxu l-bot mill-materjalizmu f'dil ħajja din soċjetà. Billi bħalissa jista' jkun għaddejna minn mument diffiċli li għandna naċċettaw il-kulħadd u nagħtu għajnuna lil kulħadd mhux minħabba razza jew kulur jew reliġjon niġġudikaw jew neskluduhom. Il-pitturi se jibqgħu għal-wirja fil-Kavallir ta' San Ġagbu sa 13 ta' Diċembru, wara imorru fl-iskejjel rispettivi. It-tfal kollha li pparteċipaw jingħataw ċertifikat ta' tifkira għaliex kollha urew ħila artistika. U jista' jkun ukoll bħalma ġara lil Joseph Muscat fost l-artisti hemm il-Prim Ministru jew membru parlamentari ta' għada.